Ftit tal-jimilu il-Basel Institute on Governance li jippubblika l-indiċi tal-ħasil tal-flus wettaq reviżjoni fir-rigward tal-Gvern ta' Malta u ħabbar li wara dak li ntqal fir-rapport tal-Manival dwar pajjiżna, il-pożizzjoni ta' Malta ġarbet bidla drammatika minħabba l-impatt trement tal-kontenut tiegħu. L-Institut ħabbar li għal dak li hu overall risk score għal Malta dan tela minn 3.94 għal 5.38 minn 10, fejn l-10 u l-ogħla punteġġ ta' riskju possibbli. Għal ukoll li fir-rigward ta' kemm hu effettiv il-qafas tal-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu, il-punteġġ ta' Malta tela minn 4.48 għal 6.70. Skont il-lista oriġinali tal-Basel AML Index, dan il-punteġġ ġdid ta' Malta ipoġġija fid-59 post bejn il-Peru u r-Repubblika Dominikana. Ir-rapport Manival ħareġ fit-18 ta' Lulju, ftit wara li kien finalizzat it-tarif kollu li fuq inħadem il-Basel AML Index. L-Institut qal li rapporti bħal dak tal-Manival huma l-aktar sors importanti biex inħadem il-Basel AML Index, tant li għabbażi tagħhom jingħataw 35% tal-iskor finali tal-pajjiżi rispettivi. Fl-artiklu tagħha, il-Project Manager ta' dan l-indiċi qalet li dan l-iżvilupp drammatiku ma jfissirx li Malta marret daqstant lura f'ħakkatajn. Iżda huwa aktar probabbli li dan kollu inkixef issa permezz tal-kontenut tar-rapport Manival. Dan l-iżvilupp huwa xokk qawwi fuq pajjiżna għaliex anke One News f'Settembru li għadda kien qal li pajjiżi li għandhom punteġġ ta' 5 punti jew aktar huma meqjusin li għandhom riskju kbir u huma esposti għal ħasil tal-flus. U issa il-punteġġ ta' Malta tela għal 5.38.